Mijiet ta' Maltin għal sen oħra ħatfu l-opportunità biex iżuru l-Festival tal-Ktieb għal din is-sena li għad jittella fl-MFCC f'Taqali. Il-festival li beda l-erba li għadda u għandu jintem il-ħadd għandu l-partiċipazzjoni ta' xieren eżibituri beluf ta' kodba għal beħ. Il-ġimgħa żar ukoll il-Festival tal-Ktieb il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li ltaqa' ma' diversi eżibituri differenti u kellu l-opportunità li jifhem aktar l-isfidi li llum qed isibu il-pubblikaturi u l-awturi. Fi żjara Bernard Grech iltaqa' ma' bosta nies li kienu qed jixtru l-kodba u jattendu l-attivitajiet tal-Festival Nazzjonali tal-Ktieb u seta' wkoll jara it-talent ta' bosta awturi u artisti Maltin. Diversi familji anke dawk bit-tfal kellhom iċ-ċans ukoll jipparteċipaw f'numru ta' attivitajiet li ġew organizzati bħala parti mill-programm fost dawn qari tal-kodba lit-tfal. Il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb evolva mill-fiera tal-Kodba Nazzjonali li saret għall-ewwel darba fl-1979 fejn il-festival kompla jikber għal festival tal-lum b'aktar partiċipazzjoni u bħala attività kulturali minnu nnifsu. Flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm Martu Anne Marie Grech, id-deputat nazzjonalista Clyde Pooley u l-kandidati Justin Schembri u Clifford Saravenek.